fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Idin hawnhekk naħseb prinċipalment għax nemmnu li Ġesu hu s-Salvatur. Hekk nisimgħu llum fil-Vanġelu illi Ġesu jippreżenta lilu nnifsu bħala dak mibgħut minn Alla il-Missier. Ma mhux kulħadd aċċettah. Issa anki aħna ngħidu u hekku li nemmnu f'Ġesu, imma f'ċerti kliem jew azzjonijiet mhux dejjem forsi nuru il-fidi kbira li għandna f'Ġesu. Għal dawn in-nuqqasijiet nitolbu maħfra biex niċċelebraw kif jixraq din il-liturġija mqazza. Mulej, inti s-Salvatur tagħna, mulej ħnina. Kristu, inti r-raj tajjeb tagħna, Kristu ħnina. Mulej, inti għandek il-kelma tal-ħajja, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfridna d-dubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Il-udisa din nofruha għal Giuseppe, Margherita u Joseph Camilleri. Nitolbu. U Alla, intajtna l-fidwa u għamiltna uliet adottivi tiegħek. Ħares bit-tjieba lejn uliet eżess tiegħek biex dak kollha li jemmnu fi Kristu ikunu ħilsa tas-sew u jiksbu l-wirt ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi salta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lit-Tessalonki. Ma rridux li ma tkunx tafu, ħuti, fuq il-mejtin biex ma ssewdux qalbkom bħall-oħrajn li ma għandhomx tama. Jekk aħna nemmnu li Ġesu miet u qam mill-imwiet, hekk ukoll Alla jiġbor miegħu lil dawk li raqdu f'Ġesu. Dan ngħidulkom fuq il-kelma tal-mulej. Jiġifieri li aħna nkunu għadna hawn ħajjin għal-miġja tal-mulej. Ma mmorrux qabel dawk li jkunu raqdu. Għaliex il-mulej innifsu mal-kmand, mal-leħen tal-Arkanġlu u t-tromba ta' Alla jinżel mis-sema u dawk li jkunu mietu fi Kristu iqumu l-ewwel. Imbagħad aħna li nkunu ħajjin, li nkunu għadna hawn ninħatfu magħhom fis-sħab biex niltaqgħu mal-mulej fl-ajru. Hekk inkunu dejjem mal-mulej. Għamlu l-qalb lil xulxin b'dan il-kliem. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lil Alla. Il-mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art. Il-mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art. Għandu lill-mulej għanja ġdida. Għandu lill-mulej fl-art kollha. X'għandru fost il-ġnub, is-sebħ tiegħu fost il-popli kollha l-ġubijiet tiegħu. Il-mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art. Għax kbir il-mulej ta' mirfaħru ħafna, tal-biża' aktar mill-allat kollha. Għax kollha fruha l-allat tal-popli, Jahwe u li jagħmel is-smewiet. Il-mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art. Ħajjifirħu smewiet u titenna l-art. ħajħabbat il-baħar u kull ma fih. ħajjifraħ ir-raba u kull ma fih. U jannu bil-ferħ is-siġar kollha tal-bosk. Il-mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art. Quddiem il-mulej għax ġej biex jagħmel ħaq mill-art u jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa tiegħu. Il-mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art. Inqumu bil-wifq għall-kelma tal-Evanġelju. Alleluja.
L-Ispirtu tal-mulej fuqi batni wassal il-bxara tajba lil-fqajrin. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. Dak iż-żmien Ġesu ġie Nażaret fejn kien trabba, daħal fis-sinagoga tagħhom kif kien imdorri jagħmel nhar ta' Sibt u qam biex jaqra. Taħ f'idejh il-ktieb ta' Eżajija l-profeta, fetħu u saf fejn kien hemm miktub dan li ġej. L-Ispirtu tal-mulej fuqi għax hu ikkonsagrani, batni nħabbar il-ħelsien lill-imjasrin, inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin u d-dawn il-ġdid lill-omja, ir-rott il-ħelsien lill-maħqurin u nxandar is-sena tal-grazzja tal-mulej. Imbagħad reġa' għala l-ktieb, taħlula lill-qaddej u għad bil-qegħda. Għajnejn kulħadd fis-sinagoga kienu msamra fuqu u beda jgħidilhom, dan il-kliem saħħet illum intom u tisimgħu. U l-kol baqgħu kliemu u staġbu għal-kliem mimli ħlewwa u li kien ħireġ minn fommi u bdew jgħidu. Dan mhuwiex bin Ġuseppi, iżdu qalilhom, żgur li ser tgħidu għalija dan il-proverbju. Tabib, fejjaq lilek innifsek, dak kollu li smajna li ġara f'Kafarno, għamlu għan f'pajjiżek ukoll. U żied jgħidilhom, tassew ngħidilkom, ebda profeta ma jilqgħu tajjeb f'pajjiżu, għax ngħidilkom is-sewwa kien hemm bosta romol f'Iżrael fi żmien Elija, meta s-sema baqgħet 3 snin u 6 xhur magħluq u waqa' ġuħ kbir fil-pajjiż kollu, madankollu għand ħadd minnhom ma ntbagħat. Elija imma għand waħda armla minn Sarefta di Sidon. U kien hemm bosta Lebrużi f'Iżrael fi żmien il-profeta Eliżew, imma ħadd minnhom ma ġie mfejjaq ħlief il-pagan Naaman ta' Sirja. Meta semgħu dan fis-sinagoga, kulħadd imtela bil-kolla. Qamu u ħarġuh il-barra mill-belt, ħaduh fix-xifer tar-dum tal-olja li fuqha kienet mibnija il-belt tagħhom u rridu jixtuh minn hemm fuq għal isfel. Iżda huwa għadda minn ġanofshom u baqa' sejjer. Il-kelma tal-mulej. Ma kienx faċli għal Lut li jemnu li dan bin Ġuseppi il-Matrodaxxa huwa il-Messija, għaliex kienu jaħsbu u jistennew Messija bin xi ren, bin xi Fariżew jew kapijiet tal-poplu. Mentri Ġesu kien fajjel raġel sempliċi ta' familja normali komuni. U Ġesu minn dejjem kien minn sa kien żgħir midħla tal-kelma tal-Alla u meta kiber u bdew jifhimgħu x'kien qiegħed jgħid u jagħmel, ġie hemmhekk. U dak li qara x'kienu jgħidu il-profeti li se jiġi wieħed mibgħut minn Alla biex jeħles kull tip ta' irsil ta' rabta ħażina lil kull bniedem. U għalhekk skandalizzaw ruħhom meta qalilhom dak li smajtu illum huwa jien. Issa aħna wkoll nisimgħu l-kelma tal-Alla, aħna l-koll nippretendu u ġust ukoll li nemmnu għax kieku maħniex hawnhekk. Imma jien nistaqsi, ma jien nemmen verament li Ġesu huwa s-Salvatur? Jew inkella
nippretendi minn Salvatur li jagħtini u lieħu minn għandu dak li rrid u dak li nixtieq. Għaliex kif dawn tħawdu meta raw lil Ġesu bin Giuseppi bħala il-profeta, bħala s-Salvatur, bħala il-Messija, skandalizzaw ruħhom. Issa ħana wkoll nistgħu niskandalizzaw ruħna minn Alla, jew mill-Knisja tiegħu, jew mill-mexxejja li hu jibatilna, illi forsi mhux dejjem nisimgħu dak li nixtiequ u mhux dejjem naraw dak li hu ta' pjaċir għalina. Għaliex Alla veru batilna s-Salvatur u s-Salvatur Ġesu bil-mewt u l-qawmen tiegħu ħalisna mill-mewt eterna, kif smajna fl-ewwel qari illi San Pawli ħeġġeġ in-nies illi il-mewt mhijiex l-aħħar kelma fl-istorja tal-bniedem, imma hija l-qawmien li tagħti s-sens l-istorja u l-ħajja ta' kull bniedem. Għalhekk anki aħna żbieb ejjew insaħħu l-fidi tagħna f'Ġesu li permezz tal-Knisja anke bid-difetti tagħha twaslilna messaġġ ta' ħelsien, messaġġ ta' salvazzjoni, messaġġ ta' mħabba, messaġġ ta' tieba. U jekk verament nilqgħu dan il-messaġġ, allura aħna ħossuna poplu mifdi bil-mewt u l-qawmien ta' Kristu. U għalhekk nistgħu nisqarru li Ġesu verament huwa s-Salvatur tagħna illi naraw preżenti f'ħajjitna kemm fid-diffikultajiet u kemm fil-ħajja normali sempliċi tagħna. Għax hemmhekk imbagħad nuru li aħna verament fidili tal-Salvatur tagħna Ġesu Kristu li ġej jeħlisna minn kull dubju u minn kull ħażen. Ejjew verament insaħħu l-għaqda tagħna miegħu biex insibu il-ferħ ta' qalbna. Kristu innawgura s-saldna ta' Alla billi ħabbar il-bxara tajba lil-fqajrin. ċerti li Alla tagħna huwa missier li jisma' t-talbiet ta' wlidu u għalhekk fidi nitolbu ngħidu: Mulej Alla tagħna, int is-Salvatur tagħna. Mulej Alla tagħna, int is-Salvatur tagħna. Sabiex il-poplu ludi jiftaħ qalbu għal Kristu li jwassal għal milja tiegħu il-pjan tal-fidwa mħabbra fil-kotba mqazza nitolbu. Sabiex id-dinja ma tiġaqat nieqsa minn nies mimlija bl-Ispirtu li jkabbru fl-oħrajn it-tama tat-tjieba u tas-salvazzjoni nitolbu. Sabiex il-Knisja kollha tkompli bħal dawn ma dejjem għamlet tippromovi u sosteni inizjattivi soċjali u karitatevoli favur dak kollha li huma fil-bżonn nitolbu. Sabiex il-kelma ta' Alla imxandra fiċ-ċelebrazzjonijiet liturġiċi tagħna biddel il-mod ta' kif aħna naħsbu u ngħixu il-fidi tagħna nitolbu. Talba bit-Taljan. Preghiamo perché la nostra fede in Cristo Salvatore non sia diminuito davanti alla minaccia del maligno e di tutto il male intorno a noi, perché nelle nostre preghiere e le nostre celebrazioni si rinforzi la fede unica in Cristo Salvatore. Preghiamo, nitolbu, mulej Alla tagħna inti Salvatore. Nitolbu wkoll skont l-intenzjoni personali tagħna. Sabiex il-kelma o Salvatur tagħna issaħħaħ fina l-fidi fi Kristu li ġej fuq dan l-altar biex nissibu miegħu qalbna kollha u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem.
Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubita jtajdna dan il-ħobs li għedin nofrulek, frott tal-art u xogħol bniedem li minnu Israelina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit, nieħdu sem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubita jtajdna dal-imbit li għedin nofrulek, frott ta' dili u xogħol bniedem li minnu Israelina ix-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. O Alla, minnek ġej jiskliem tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel li bdil l-offerta nagħtu ġeħ kif jixraq lill-kobor tiegħek u li nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda fit-tisħib tagħna f'dan il-misteru qaddis bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, niżukħal il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieret tas-sew missier qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodulek ħajl bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmen tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja fl-aħħar ta' żminijiet. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaru u ntennulek bla għeda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismawet u l-art u mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli ta' smawet. Għajnilek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-oli ta' smawet. Qaddis ta' sew int mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk li tolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dam ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs, ratt il-ħaj, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġerat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, nħabru l-mettijek mulej. Għalek, aħna u namlu dam tifkira tal-mewt u l-awmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra, xoġbuk tilana għawn u dimek biex naqdu. Mitċakontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisawijet li jenna nieħdu sehem mill-ġisew id-dam ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri u l-poplu li jint għażilt għalik. Ftakar f'ħutna Giuseppe, Margherita u Joseph Camilleri li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn dinja. Ftakar f'ħutna dawk li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar ukoll fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqaddsa Alla Marija,
San Giuseppe, l-apostol qaddis inkolla li jiexu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom jinfaruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla mis-cieli tista' kollox, flimkien mal l-Ispiritu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Fiduċja fis-Salvatur tagħna li tolbu kif huwa stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema jidha fl-ard. Ħofżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina. La daħannex fi d-ġrib, iżda mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjiba u ħinatijek il-paċi fi żminna, biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw elena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islem nagħtikom islem tiegħi. La tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi ta' Knisja tiegħek. Għati jaslem u laqda li jintrid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li se nitqarbu bihom kun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħarruf talla tnaħħi l-nubet tad-dinja. Danu Ġesu, danu l-ħarruf talla li jnaħħi l-nubet tad-dinja. Ħejjin aħna l-mistiedna għall-ikla tal-ħarruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem.
Grazzi, Signor Alla, gloria al Misser li benu l-Ispiritu Santu. Nitolbu, mulej inti tmal fidili tijek u tajjixhom bil-kelma tijek u l-Ewkaristija. Għamel li bis-saħħa ta' dan id-don ekbir, moti lilna minn ibnek il-Aziz, aħna nimxu l-qoddim sa ma nissibħu għal dejjem miegħu fil-ħajja tal-ġenna bi Kristu Sidna. Qabel il-barka tal-aħħar nitolbu bl-interċessjoni ta' Marija skont l-intenzjonijiet tagħna biex ir-rida tal-mulej issir realtà fl-istorja tagħna tal-lum. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkin di vostri nisa mbira kif rot tal-ġuftijek Ġesu. O Marija li tħalt fid-dinja minn arteba, il-mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Morru ejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.